F'kollegament telefoniku fuq il-radio laburista li ħa inqas minn erba minuti fil-waqt li nsab f'Dubaj, il-Prim Ministru Joseph Muscat ma ċaħħaċ l-irċiva Arloċ umbejet l ossu Mant Jorgen Fenek li nżab akkużat kompliċi fl-assassinju ta' Defni Karwana Galizja. Jina għamilt t-miri u dan huwa il-rizultat. Imma t-miri għamiltu u sen kompli namlu jien um, id-deċidiet li mux ħanuqot nidħol f'dan il-moment f'ħafna dettali. Fos l-imbejet Petrus ta' eluf ta' euro, arloċ ta' ditta vulgari limited edition b'deb abjat li fis sena 2004 kien jiswa 20.000 euro u issa jiswa 100.000 Kemilu Preministru Joseph Muscat għamil dawn il-kollegamenti fit-tu l għall-axar intervent ta' s-sen 2019 fit-daw tal-krizi li daħħal il malta fija. Ma sabx wis xiejtu għal-biss li u għamil dmiru u sej kompli għamlu. F-mossa partijġjana u għazel bis li attakka l preministri ta' qablu, Preministri li ta' jieb ujħet isemmi li għat ma spiċaw fil-lista tal-personalitajiet l-aktar korrotti fid dinja kif fil-fat spiċa Joseph Muscat. Joseph Muscat għal li mux se joqot plop u jajt m nofs naffariet, però spiċċa biex ma qal xejn. Il-Prim-Ministru reġa għal Il dar boħra għamela l-laqda fil-Partit Laburista nebħalissa ftit li xejn em, minħabba gwerra anterna, u telli anterna, għal-min sejħu post Joseph Muscat. L-għazda li sajkonna bejn Kristern u Robert Abela, kummini kumma zult minnum għan komplu mixin eh, direzzjoni tajba ħafna. Żewġ kandidati li għetiwedu paġna ġdida minn kajja li tull dawn l-axħar snin kienu spalla ma spalla ma muskat f'nofs krizi nazjonali unu għasta deċizjoniet. Pero, minn kajja li d-dinja kolla għetti rikonoxi li t ta' muskat falliet, għal-Prim Ministru ikun minn ikun mażul minnom se jkompli meċxil il-pajis f'direzzjoni tajba ħafna.